Mari Gallia, anzjana ferriħija u fuq tagħha llum qed tiċċelebra eluq il-100 sena. Kien propju nhar l-10 ta' Diċembru tal-1920 meta twildet Mari it-tieni wild fost 14 laħwa. F'intervista ma' Net News hija spjegat kif meta kellha fuq l-20 sena kienet faqqet it-tieni gwerra dinjija u dak iż-żmien flimkien mal-familja tagħha magħrufa bil-laqam tan-naħla kellhom imorru joqogħdu fl-inħawi ta' San Martin f'San Pawl il-Baħar. Niftakaru, ta' meta konna fil-gwerra, noqogħdu nitilgħu naraw x'konna qod San Martin imbagħad mal-familja, mal-mammi u l-dad. Għax qabel kont nannu l-mellieħa, bekk kont il-mellieħa. Imbagħad kif idu konna nitilgħu fuq il-floli biex naraw il-bombi għax konna nibżgħu. Mari hija ta' żewġ tfal, nanna ta' 4 u bużnanna ta' 8. Ispjegat li biex persuna tgħix fit-tul m'għandix tinkwieta żejjed u aktar importanti tgħix ħajja bnina u żomm ruħha attiva. Qed nikol xi ħaġa biex kif jgħidu li tħaxxen jew tkabbar, tħaxxen. Naturali. Sissa għadni għaddejja. Mari sostniet li tos dawk il-memorji meta kienet l-iskola u firxet l-ewwel passi tagħha fid-dinja tal-ħjata, xogħol illi għamlet għal tant snin fejn bosta jafuha bħala ħajjata prima illi ħititilhom lil-biesi tat-tieċ sansitra ta' nies prominenti fil-Gżejjer Maltin. Mari spjegat illi sal-lum il-ġurnata għadha tagħmel l-alterations tal-ilbiesi u portieri. Tkun ħajjata dejjem ikollok ix-xogħol tan-nies. U titkompli magħhom. Il-żmien għadda u għas kont taf għas irrid nemmel li jien għandi daqshekk żmien. Hija saħqet li tul ħajjita talmet illi il-valuri huma fost l-aktar importanti għal ħajja allegra huma dawk illi iż-żgħażagħ għandhom jożżu. Fost dawk illi awgurawla kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech illi sab il-ħin jagħtiha telefonata personali.